D-ġima ġdida u l-gvern ta' Roberta Bella qed kompli sabbazz aħma l-edukatori, dan e kif net news jista konferma li ma kienem lebda zblog dwar il-kwistjoni tal-alema u matul li huma ma kienem ebda laqat skedati bejn l-MUT u l-gvern biex t-istab soluzzjoni. Il-ġima li għaddi il union tal alliema dikjerat il wima industrijali e kif l-gvern naqas mill-li l fuq il-pagi tal-edukatori, l-istess gvern li wijed zidit sostanzjali fil-manifest elettorali. L-MUT ħabretu kol ultimatum ta' ġimma bilan li jint laħqbil, propi minnħabba l-fat li d-diskussjonijiet il-om ikkaxkru għal-xur Dan ifisser li jek ma jint laħqxbil bejn il-gvern u l-MUT, il-Union ma jkollix ażla oħra għar li tħabbar azzjonijiet industrijali fl tal-istat kif kol fl tal-knisja. Di mux lawel darba li l-MUT kella tiħu azzjonijiet pal-dawnek kif novembru li jadda l-edukaturi parteċipaw fi strike ta' ġurnata izda Roberta Bella minnflok prova bil spiċċi jattakka l-lemjuti tant li jimplika li mhux qed tkun fatwali. Kien għalhekk li ssib li għadda l union tal-għalliema pubblikat partijiet mill-ftehim u spiċċat gidbet tal-kollox lill-Gvern. Aħna għandna l-figuri f'idejna. Mem l 10.000 zida żieda għal għallim ġdid, Mem l 36.000 euro għal għallim ġdid. Dawn huma invenzjonijiet ma jizistux. Mela tgħinni proposta bil-miktub u tgħidli li hemm ċertu żieda għall li għal l-ġodda. U b'daqqa wahda t-mur l intervista u t-ispara figura li fettillek. Intant artiklu publikat fil-Molta Today zvela li ċerka illi turi kif il-paga ta' għallim mux jettinċentiva l-studenti sabiex biex jitħlu għal-din il-professjoni. bil maġġoranza tal studenti li parteċipaw jiejdu li għal-kem u għaxol importanti ħafna u għaw kol li ma' jħallas u li kawza stress għawi.